Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-Viċi Kap Robert Arrigo kitbu li chairperson tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi, il-PAC, ħalli l-kuntratt li kien sar bejn l-Awtorità tat-Turiżmu u Konrad Mizzi biex l-eks Ministru joffri servizzi ta' konsulenza jinġieb b'mod urġenti quddiem il-PAC. Dan biex fost l-oħrajn jiġi determinat jekk ġew segwiti regoli li jikkonċernaw l-infiq pubbliku, jekk il-bord tal-Awtorità tat-Turiżmu kien jaf bil-kuntratt u tax l-approvazzjoni, kif ukoll jekk intalabx il-konsens tal-Ministeru tal-Finanzi qabel sar dan il-kuntratt. L-Oppożizzjoni qed tinsisti li la darba l-kuntratt kien se jfisser spiża annwali mill-fondi pubbliċi ta' aktar minn 80,000 euro fis-sena, il-liġi titlob li l-Awtorità tat-Turiżmu ma tista' tidħol għall-ebda spiża li ma tkunx ġiet approvata mill-Kamra tad-Deputati. Minnaħa tagħhom fil-Kamra tad-Deputati il-membri tal-Gvern ma ħassewhomx komdi jwieġbu dwar iż-żewġ nomini li ngħata l-eks Ministru Konrad Mizzi mill-Gvern ta' Robert Abela. Mistoqsi mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija dwar l-istess kuntratt ħadd mill-Gvern ma wieġeb. Jekk kien xaf il-Prim Ministru Robert Abela b'dan il-kuntratt, meta kien jaf kien iċtaf il-Ministru tat-Turiżmu b'dan il-kuntratt, meta saret taf min awtorizza l-iffirmar ta' dan il-kuntratt. L-unika tweġiba xotta ħarġet mill-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield li refera lill-Oppożizzjoni għall-istqarijiet pubbliċi li ħarġu fl-aħħar sigħat. Dan minkejja li fil-bini tal-Parlament dak il-ħin kien hemm ukoll l-Aġent Prim Ministru Chris Fern. Il-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli kienet assenti mill-Kamra, għalkemm aktar tard il-Ministeru tagħha ħabbar li nataw istruzzjonijiet lill-MTA biex il-kuntratt ta' Konrad Mizzi jiġi terminat u mħassar b'effett immedjat. Sa dan it-tant il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius fl-istess seduta staqsa dwar in-nomina tal-Gvern Laburista fl-OSCE għall-istess ex-Ministru. Il-Ministru Byron Camilleri staħba wara l-iskuża li n-nomina ġiet irtirata minħabba li ma kienx hemm qbil min-naħa tal-Oppożizzjoni. U dan minkejja li 24 sija biss qabel in-naħa tal-Gvern baqgħet tinsisti fuqha. Ftit tal-ħin wara, il-Ministru Camilleri ħabbar li l-Gvern kien se jippreżenta n-nomina tad-Deputat Laburista Jean-Claude Mikallef.